Id-deputat nazzjonalista Alex Borch insista li għamel sew li vvota kontra l-aħħar emendi fil-liġi tal-IVF u li għaddew mill-Parlament f'Lulju li għadda. Borch għal dan quddiem mistoqsijiet minn One News hekk kif il-Parlament kien qed jiġi diskuss dan is-suġġett importanti. Però rigward l-emendi le dakinhar ħassejt u għadni nħoss illi kien punt ta' prinċipju illi ivvotajna b'dak il-mod, bl-istess punt ta' prinċipju għadni. Propju fl-istess jum id-deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern ħabbar li grazzi għall-emendi l-ġodda fil-liġi tal-IVF xprunati minn Gvern Laburista u li jipprovdu għal aktar proċessi f'dan il-qasam daqt jiġu mwilda 16 il-tarbija oħra. Bil-sperm donation diġà kellna 7 titrabi li twildu, 7 ħajjiet ġodda, 7 familji u għandna 9 titrabi on the way. B'kollox 16 il-ħajja ġdida grazzi għal din l-emenda waħda mill-ħafna illi daħħalna u li sibna l-oppożizzjoni dakinhar kontrija. Alex Borch tal-Partit Nazzjonalista baqa' jinsisti favur il-vot tiegħu kontra dawn l-emendi minkejja wkoll b'dan il-pass il-proċessi IUI tal-IVF issa għandhom aktar ċans ta' suċċess. Bl-sperm donation ir-rata ta' suċċess tal-IUI minn 2% titla' għal 37%, Mr. Speaker. 37%. Da jfisser ħajjiet ġodda, ifisser trabi ġodda, ifisser familji ġodda. Naqra emenda li daħħalna ifisser qed daqanna daw il-ħajjiet kollha ġodda. Xuħud fil-Kamra qegħdin bil-qeda hawnhekk ivvotaw kontrija. Borch ma kienx l-uniku persuna mill-Partit Nazzjonalista li f'Lulju tal-2022 ivvota kontra dawn l-emendi importanti. Miegħu kien hemm l-eks kap nazzjonalista Idrien Delija flimkien ma' deputat nazzjonalista Evan Bartolo. Fil-fatt dakinhar waqt li ttieħed il-vot deret ċara qasma fil-Partit Nazzjonalista fuq dan is-suġġett. U għalhekk ħanivvota leh. Grazzi, Ivan Lobes Stephen Spitjari fil-qosor ukoll għandek minuta. Fil-waqt nirrispetta l-opinjoni tal-kollega, xtaqt nirrappreżenta il-komplement tal-grupp li ser jivvota iva illum għal din il-liġi. Intant għal dan il-vot importanti ma kinux attendew ukoll mill-Partit Nazzjonalista id-deputati Carmen Fsud Bonnici, Jerome Caruana Cilja u Chris Said.